Dera mill-ajru tal-pjazza ta' Buġibba fil-mument turi x-xogħol qawwi li għaddej fuq l-antijiet differenti tax-xogħol fi proġett li ġie ddiżinjat f'kooperazzjoni ma' residenti u negozji. Il-koordinatur tal-proġett Jason Mikallef, il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Steve Ellul u l-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità għat-Turiżmu Carlo Mikallef spjegaw li mindu beda l-proġett aktar kmieni din is-sena il-ħaddiema bidlu ħafna mis-servizzi tad-distribuzzjoni taħt l-art fosthom l-ilma, l-elettriku u t-telekomunikazzjoni li issa ser ikunu f'mina ġdida l-inbliet taħt l-art biex tiffaċilita l-aċċess għal manutenzjoni. Qed jinbena wkoll ġibjun kbir taħt l-art biex jaħżen l-ilma tax-xita u jkun jista' jintuża kemm għall-funtana l-ġdida li ser issir fil-pjazza kif ukoll għat-tisqija ta' żoni mħaddra li fihom ser jitħawlu arbuxelli u pjanti. Fl-istess waqt qed jinbnew mill-ġdid diversi toroq li waslu għall-pjazza u l-promenad u għaddej ukoll il-pavimentar. Il-Ministru Chris Bonnet qal li r-reġenerazzjoni tal-pjazza tinkludi wkoll bankini u passaġġi għall-mixi aktar sigur, żoni msebħa bl-arbuxelli u pjanti u sistema ta' dawlu postijiet bankijiet ta' għaddell u faċilitajiet oħra. Din on time, din tant on time illi il-mira illi konna minna li niftħu din il-pjazza qabel is-sajf illi ġej sa nkunu qegħdin nilħuha tantu hekk illi f'Mejju mistennija illi niftħu din il-pjazza. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għat-Turiżmu Jimborġ qal dan l-investiment fil-qalba ta' Buġibba huwa parzjalment iffinanzjat mill-eko kontribuzzjoni li jħallsu t-turisti li jżuru Malta. Il-ġestjoni tal-eko kontribuzzjoni li b'mod konxju ħadna deċiżjoni sabiex nittriplaw il-kontribuzzjoni mis-sena li ġejja ta' dawk li jżuruna fostna t-turisti u imbagħad nerġgħu ninvestuhom b'mod partikolari il-lokalitajiet fejn fihom iżuruna u jgħixu l-iżjed turisti minn dawk li jiġu f'pajjiżna matul is-sena. Irrefera wkoll għal deċiżjoni li ttieħdet aktar qabel fejn b'konsultazzjoni mal-komunità tan-negozju tneħħew qatt ta' strutturi illegali miż-żona u minflokhom il-Gvern ser joffri li jagħmel strutturi uniformi biex ikun hemm dera isbaħ għal proġett ta' spazju ieħor miftuħ għall pubbliku.